Wara li jingħalaq l-impjant 31 ta' Marzu fil-qalba ta' Bilżebbuġa l-ġimgħa li għaddiet, ir-residenti ta' din il-lokalità għandhom isserħan il-moħħ li dan il-kapitlu l-ġdid ifisser arja u baħar aktar notfa. Dakinhar tal-għeluq tal-impjant il-Viċi Sindku ta' Bilżebbuġa Scott Camilleri sostna kif il-Gvern mhux talli ma nesix il dan ir-raħal, iżda ħadem b'mod attiv biex itejjeb lejxin tar-residenti kollha. Lan tagħna bħala kunsill dejjem kien li r-resident jibqa' l-ewwel u l-kwalità tal-ħajja li jixtieq resident tibqa' titjieb. U titjieb billi jkollok faċilitajiet ta' bżonn u faċilitajiet ta' kwalità ta' ħajja u kwalità ta' arja aħjar għar-residenti tagħna. L-isfreġu li sar hawnhekk irrid jitranġa. Dan l-istazzjon tkellem ma' żewġ Bilżebbuġin li kellhom sentiment wieħed li dan l-għeluq ifisser kwalità ta' ħajja aħjar. Emmanuel Manġon għalinna kif għalih dan l-għeluq ma jfissirx biss arja aktar nadifa, iżda jfisser ukoll li fis-sajf jista' jgħum f'baħar aktar nadif. Bħala baħar jiena nhom din in-naħa. Bħala baħar jindaf iktar, għax hemmhekk hemm roqa ġieli joħroġ iż-żejt, għandna l-Freeport u bekk forsi jkun iktar nadif. Il-baħar nkunu nistgħu nagħmlu aħjar. Resident ieħor Trastin Farrugia għalinna li kien jesperjenza mill-viċin l-44 trak li kienu jitlu joħorġu fl-impjant kuljum. Għal ukoll kif il-Gvern ilu jtejjeb l-arja fiż-żona ta' madwar Bilżebbuġa b'diversi proġetti, fosthom bil-bidla mill-heavy fuel oil għal gass. Hija xi ħaġa pożittiva ħafna għax mhux biss allura bħal medna id-Dellamara Power Station eliminat darba l dejjem dawk li huma SOX, NOx, PM 2.5 u trab fl-arja naqas b'90% bl-introduzzjoni tal-LNG.